tlesta l-proġett ma' Stitch fejn twaħħal kejbil ġdid taħt il-baħar li se joffri aktar reżiljenza lis-servizzi tat-telekomunikazzjoni f'Malta. Dan il-proġett kien ġie mniedi fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela f'Lulju ta' din is-sena u huwa t-tielet kejbil ta' taħt il-baħar tal-kumpanija Go. Il-kejbil ġie mpoġġi metru taħt ir-ramel fqiegħ il-baħar u kellu jitpoġġa matul il-jum ta' tlieta minħabba li l-maltemp ta' dawn l-aħħar ġimgħat ma ppermettix li dan jitpoġġa qabel. Fil-bajja ta' Intuffiħa fejn segwejna l-aħħar fażi ta' din l-operazzjoni, il-manager anzjan fih dan Go Jeffrey Kawki spjega kif dan il-kejbil twil 15,000 metru huwa l-ewwel kejbil tal-Go li mhuwiex ġej mill-Italja u qal li dan ifisser servizz aktar reżiljenti għall-pajjiż. Dan il-kejbil huwa importanti ħafna għal Malta għax ħajtina l-aktar rotta veloċi għal Franza. U apparti minn hekk huwa l-unika kejbil li minn Malta jmur dirett post differenti mill-kejbils l-oħrajn kollha li għandna deħlin Malta. Intant il-manager għal servizzi internazzjonali fih dan Go Patrick Gatt sostna kif dan il-kejbil kien bżonn już, hekk kif iż-żewġ kejbils ta' din ix-xorta tal-kumpanija Go għandhom aktar minn 15-il sena. Huwa spjega kif dan l-investiment mhuwa xejn li f'aħbar tajba s-servizzi tat-telekomunikazzjoni tal-pajjiż. Dan ifisser ukoll illi anke l-negozji tagħna il-servizz tal-internet jista' jkun protett b'mod illi so far il-pajjiż qatt ma kellu. Hawnhekk qegħdin nagħmlu investiment, mhux biss ovvjament investiment kummerċjali għall-kumpanija, imma investiment ukoll għall-pajjiż.